li l-Partit Nazzjonalista preżenta 12 abbozz ta' liġi biex iġġielet il-korruzzjoni u l-abbuż tal-poter imossa tajba, pożittiva u interessanti. Hekk kiteb fil-Gazzetta Malta Today il-perit Michael Falzon li qal li dawn juru l-bidla li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista minn partit li jilmenta għal partit li proponi liġijiet biex ma jerġgħux iseħħu l-abbużi li rajna fl-aħħar snin. U faħħar l-impenn li dawn l-abbozzi se jsegwu r-rakkomandazzjonijiet li ħarġu fl-inkjesta dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia, għax qalli dawn spiċċaw jaqilgħu it-trab fuq l-ixkafef ta' Kastilja. Falzon bħala opinjonista li jikteb regolarment fil-gazzetti spjega li l-proposti li ressa l-Partit Nazzjonalista mhux faċli tinjorhom, anzi u appella lill-Labela biex ma jridikolhomx iżda jammetti li m'għandhomx jintremew. L-appell tal-perit Falzon wasal ftit sigħat wara li Roberta Bela matul attività politika fil-belt ta' xifem li mussija każ dawn il-proposti tant li sejħilhom gimmick minkejja li jagħmlu x-xogħol li hu stess kien wieħed li se jagħmel ftit wara li rebaħ il-ġlieda leadership. Minħa tiegħu l-opinjonista faħħar ukoll il-fatt li kellu jkun il-Partit Nazzjonalista li bil-pressjoni li jagħmel wassal biex il-Gvern ħatar kumitat responsabbli mill-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta, xi ħaġa li qal li aktarx kienet titħalla fuq l-iskaffa sa wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Il-perit Falzon qal li bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista ħafna abbużi li saru taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat issa jsiru illegali. Għal daqstant il-Partit Nazzjonalista irid futur mingħajr abbużi u fejn il-korruzzjoni tkun anqas probabbli li sseħħ. Dan anke bit-tweġiba għal min beħsibu jivvota lil Labour bl-iskuża li l-korruzzjoni tiġri dejjem irrilevanti min ikun fil-gvern. F'mossa li toħloq stampa aktar pożittiva tal-Partit Nazzjonalista f'moħħ kull Malti u Awċi.